Fil-Kunsill Ġenerali Lorenz Gonzi ma rnexxilux jaħbi il-problemi illi għandu. Għal dan l-opinjonista Lino Spiteri fuq il-ġurnal The Times fejn semma iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa u l-vot fuq liġi tad-divorzju bħala kwistjonijiet li qegħdin fuqhom kulħadd u li Lorenz Gonzi ma rnexxilux jaħbi. Żied jgħid li hemm imprendituri Maltin li qegħdin jgħidu lil diplomatiċi barranin illi Malta tinsab bla tmexxija. Min-naħa tiegħu il-ġurnalist tal-Malta Today Calstano Navarra qal li l-apoloġija tal-Prim Ministru dwar iż-żieda li talilu nnifsu u lill-Ministri ma kienx biżżejjed. Issa l-apoloġija, l-appell ta' għaqda, dan ifisser ammissjoni ta' xi ħaġa ħażina. Issa x'wassal għal dik il-ħaġa ħażina? Il-Prim Ministru m'għandux jitfaħħa fuq il-Kunsilliera u jgħid inaqdu madwari biex nirbħu l-elezzjoni li jmiss, irrid nirranġa. Qal ukoll li għalkemm il-qasmiet interni deru evidenti fil-Kunsill ma sar xejn dwarhom. Il-Kunsill Ġenerali tal-opportunità biex ħarġu fil-beraħ il-pożizzjonijiet ta' diversi fazzjonijiet fih dan il-partit. Uħud kienu tajbin, uħud kienu ftit anqas tajbin, però il-messaġġ ewlieni huwa da. Kemm sa nduru madwar il-lewża u qatt ma ninbidlu. Issa huwa l-waqt li l-Partit Nazzjonalista ibiddel dawk l-affarijiet li għandu jbiddel biex ikun għall-inqas fis-sintonija ta' dik li hija r-realtà soċjali ta' pajjiżna. Tkellem dwar is-sinifikat tal-istqarrija ta' Paolo Borcio Livil illi jrid ir-rikonċiljazzjoni. Ammissjoni oħra ta' firda. Issa din il-firda fuq xi ġġid. Fuq id-divorzju żgur li le, mhijiex l-uniku ħaġa għax din għal l-aħħar 3 snin firda totali bejn dak li huwa l-front bench, ġifieri il-kabinet u l-backbench parlamentari.